Tiċċajta. Diħel jen. Li tneħħi l-pil kapaċi tkun esperjenza mhux daqshekk sabiħa. Jiena tinkellmek. Issa inti bħalek kif m'għandekx il-one glide? Kieku inti xiegħed dan il-kju? One glide x'inhu? Ejja miegħi nispjegalek. One glide hija din. Le, taħt, missiriex dik tal-mara. Le, dik tajba wkoll għall-irġiel. Taħdem eżattament bħal sistema tal-laser. Jew nkella biex inkunu aktar tekniċi IPL. Simili ħafna l meta tmur tagħmel trattament ġo salon. Però t-tajjeb tagħha hu li dik tista' tuża hawn ġoddar. Samela x'in irrid. Għaf dawk ħafna kjus u hekk. U xejn ma nikxif xajn x'inkun qed nagħmel ukoll. Ekku, plus li ħadd tifranka ħafna flus. Għax prezza mela jrid ġibu, għax tkun qed tifrankom minn dawk it-trattamenti li kont qed tħallas ilhom qabel. U nevita postijiet b'ħafna nies bħalissa. Inti mur u pruva. Ħaġa waħda ma titweġġa. Mhux jitweġġa. Inti ejja ħnurik kif tagħmel jien. Aw, vera ma tweġġax. Metlikxin, proset. Imma naħseb wara llum 13 kilos.